Ce fai, da? Hazbol. Mă destăște amela, mă. Am mă hazbol, mă concert, ne concentra. Tu vrele să zvahde, ce ai fai? Și a furi de mâna al mehtelap. Ce nu ce iau? Adisa și atatai, n-a capelul. Ce nu ce ai capelul? E mie noral hata. Te la buat atâta eu? Folgate te que leu chino jay, mames com cesto de la burcate da lo foi sentir, e mes com cesto. Ali o já foi dau. E que meto com nada na bu fes la grestia que chait na, feita na na labo. E mes com cesto. Cesto. Dau carte da lo pu ma carte da demonio. Yena as at malaton da un carte as bestaf chano ma. Esto! Es va don great. Ai lo metta ia. Sta ca vos va bi acei. Es ma hanat vol zeu da cappellon. As gazine ma morro o as online poker ma ne la bo anele. Chem che ma ne do chne la bo affare dau. E so qui da chna sa per vata yena di. Ha, aro ha. Tieta. Ot nei. Hamza. Ja, wo schamelt le. Sei go klefta. Wo da usche. Jepla. Jepla, Giuseppe, Jepla. Ja, da mer kapello. Cazzo! Me hai detto me la loro ma Giuseppe! Me hai detto me la che anche te con Bento Fasola per stirpare con Solili! Cappellon! Il profeta Zaccaria في التستمنت القديم يكتبك والبياتت امتلو بتفال سبن وبنيت يلعبوا في الوسط تاها اما كيما ما سمى اللي كينو قد يلعبوا بالكارت تعلوب ولا نقص بشي جوغا اللي يهدم بالسولار انرجي تبديش تتكلم بلك وتشعر تكون سوفيت وعلاس بدينا نيدو الخمريت ولوشيني تايد كونسوش او فيرا وقالاس كابلون اما بالكم ما ديك يا بروش كلينتي روزة دالي كابلون ايا افوتي الكابلون اوكو اكل اللي عليك اريا مكبلو انا دير بحتي لكيتو او جير بحتي لكيتا انك الكابلون بلاس جولكم ما Jau, għarġajt b'naż dal-ħodu. Għara ma għadjit kelle. Għandek għajnek jizom zoċ purtelli l-om ma jinfet xusnin. Nider daqsek? Għatnara film il-bira ħodam. Għana jillek ta? Iktar għatnara għall-izbali li kien fiħ mill għall-istoria. Tajġiċ mela, l-istess film li rajtijen għal-bira mela. Ma nafx kif jaċċettaw ċertu għaffarijiet fuq it-TV għana jillek. Xene ma jaqblux? Continuity hopeless. Synchronization ħażin. Stampa daqqa żewda u daqqa bajda. Sound beda jaqta. Ma nafx għax qatt naħli l-ħinna raħjiena għax għandi nas. Isma' trix ngħidlek x'nagħmlu forsi għal darba naqblu xi ħaġa jiena u inti. Trix nieħdu nagħza għax bin. Hekk jew hekk illum m'għandix appuntamenti. Ant vera? Beh, mala. Għal darba ħanaqbel miegħek ta'? Anzi ħanajlek. Ejja nta faw bdej ħatoqgħod komdu. Vera hija? Ewejja la ewejja. Mhux għalhekk ħbieb aħna. Ara li ġej ġus. Taf li meta nkun b'nas.
tidher iktar sabiħ int. Vera hemm. Isma' toqgħod tgħid li jekk taħx tinkwetani illum, qas xahar ma qbel ngħid. Vera, bis-serjetà, ta' hekk tidherrek. Beautiful. San loqa tleta u sittin kif twillet jena u mibħas ħażin den dletni minn ġoddieqa għal ftit ma rametnix imma llum ħfirtilha kollox għax naħseb li ma rfitnix. Aw, you're beautiful, you're beautiful, you're dan min fejnġi is u ċimpanzi għadu pireċ min ġadżu imma lija xorta hello mort niftaħ qalbi mal-kappellan għalli demmi koli inti number one dak li jider minn barra ma jirriflettix minn int sabiħ jinsab fuq ġewwa għalhekk issa jiena fint. Oh, I'm beautiful, you're beautiful, we're all she had ya scorn as well. L'importante atma ninsaw l'sabiq yinsa angel. Kirib tokis il-rabat kien jasa 146 ruħ. Imma dejjem imli tambat. Sixpence jew 7 soldi l-iktar li kien ikun il-biljett. Is-sibt u l-ħadd. Ir-Royal Theater. Kien ta' ħażin tal-banda tal-jum. U l-oratorju, l-oratorju ma dak tal-qasisin. Pereżempju tiġeħ stampa ma toġbux, ta' rajdeħ. Anki kien busa tal-artist, top. Ah, da sgurli che è una smarata. Ma dici che te hai di ali? Ah, era cappellare.
Esma, izminijiet tal-lum inbidlu minn dawk ta' 73 sena ilu, ta' li. Mela, l-affarijiet ma donx bħalma kienu qabel, ta'? Lum, ta' finti, permess li jkollok erba' koxxiet għala ħambarra fuq il-parti, kalla kif ħatattira l-udjenza. Ma tistħux intom it-tnejn, ma tistħux, ta' fu li aħna fi żmienna batejna l-ġuħ, anke daqsxejn l-għanda kullu bejn kollha mbagħtu u nissugraw biex nieħdu. Qed intifmu u intom qed bil-laħam jiġri ma' kull imkien. Hekk sew is-sekk sew! Is-sekk tajjeb ħafna kappillan. Ta' ġwod? Bad oħra kienet tal-bissa ta' dak l-ajruplan li għatlek kien il-ħadd 8 ta' Marzu fil-1941 niżel il-Machine Gun ja' Xarabank u tiela kien hemm biċċa moħruġa hekk mill-muntanja u m'għandunax biha u weħel taħta. L-ajruplan ħa n-nar, in-nies qabżu fuq għax kien qatel mara ġo Xarabank waħda. Li kienet iktar close tal-ħġieġa tal-nies fejn kien il-passiġġier. U għadilha, ma nilu qatta mbagħad u min qatta minnu l-hemm, mbagħad waslu l-pulizija u minn ħaduh l-hemm u minn ħadu l-hawn. Rajtu, kien hemm parashut tal-Ġermaniżi waqa' fl-alqata wara l-Knisja. Miskien il-pilota ħabat rusu mal-kupla u tgħid li qalbi bbonsu, ħasra, mara jiena ġo ħatlu l-arloġġ. X'għamilt kun sew int? X'għamilt ħatlu l-arloġġ! Ma missekx tistħi da ser jissejjaħ ser fint! Sewa għalhekk il-kapillon, ara jiena l-kapillon qed nitkellmu fuq il-kontru tat-teatru. M'għandniex x'inx naħlu, għamel kif għalhekk il-kapillon mow! U ora li ju mejjed, konċert li mejjed qabel toħodu l-u. Konċert li mejjed? Ejwa. Għabon ora. Roġo l-en, Giuseppe, roġo. Għabel, maċkun. Arja. Giuseppe, Gabello. Essa zgur mejjed, zgur mejjed. Sew kappellan. Għax issa inti ruħ. Għajdilna fejqedina nhar nittanek u x'fuq jew isfel. Ta' bil-ħaq, u għajdilna wkoll x'jidrilhom mill-mod ta' kif qed immexxu l-wirt li ħallewna wkoll. Ta' żbulina ġejta u isfel biex naħli l-enerġija kollha tiegħi u x-xogħol l-ara ma' wiċċi kollu biex noqgħod nispjegalkom is-sikret tal-ħolien sejrin żbaljati. Jiena ġew ġejta u wisfer biex inwettaq missjoni segreta u speċjali biex insib ġo qalbi il-mistrija. Ma li jaħraq ħafna misfer kappellan. Fil-kaza għamillu għajspek. Istom nerjendo! Istom istom tisħu! Jiena ġejta u wisfer biex nora għall-aħħar darba u nieħdu lura miħaj. Tara għall-aħħar darba? Tiħdu l-ura mija, kħed deċidi jekk ux maħna jew raġel, ta'? Isma, ma nagħmlux mod li inti. Ma gonġ naf li jagħmilha ma dat-tip ta' nies innannu gonz. Isktu ja ma żumni! Jiena kappillan ta' integrità kbira fetnej! U li għajdu li fejnu! Fejnu għajdu li fejnu! U għajdu li jekk jiġri x'imkien għandawli! Dan għandu gonz, qed jgħid. Konsu ilu li met miskin dak tal-aqwara nannu għuj. X'konsu konsu! Et najdilkom għal Photoplay! Et kien jismu l-fuljet Photoplay! Dakalna għet jajdilna! Danu għabbella! Dako, dak fej sibtuħ! Dak fej kien jil-infinċu smed! Għaw, ġo kamra għaw ġew, mal-imbarazz!
Jane! Jiena nista mur minnaw għal-mistrieħ ta' dejjem. Kunu bekin, addio! Kombinazzjoni, għabbiċ bin. Għakellem għagħu. Għakellem għagħu. Mux soldati kienu jimmanjawom, kacċaturi. Imorru naraw ekkux kollox orrajt. Mbagħad nagħtu rapport Rabat il-headquarters. Kulħadd kontra l-kaċċaturi. Għaxjot lu dajra jew tnejn, u mbagħad li jagħmel ħadd ieħor, u jsuwa ġara xejn, kil-kaċċatur mhux jagħmel sew, ta' ħadd ieħor m'għandix ninsew. Fuq il-ħobt memleb tal-iġġi, kulħadd jaqbad dak li jrid. Skorpon popi gambli briex, siċ klamari u arni, uħut tal-weċ, uħut tal-iħ, min għal-jotta u min jaqlija. Aw, jaxi għajt. Kacċaturi bez, dew kacċaturi. Għallandak il-daw id-dokku l-għi. Wimbatem tal-bicċerija, dawn uqlub l-autorita, innaċ mużba ar-wodġila, u majjali kwantita, għal-xiplat brodu tajjeb spun, kulħat jirwi jor il-beċu, anke wkoll ġewwal il-tizet. Kem jen għatlu maħtod domx, tiġiċ papri u kabu ġelli, dalla xmanet ħasru għomx, u malli jasal il-miliet, dundjoni jottlu bil-miliet. Fedejkom, bieċa lejn il-dom? Kem jien qatlu f'nik fl-iminarja u għaknajdilkom ma temnux fil-ġili u l-ġema l-kbira kulħadd jgħalli il-bebbux u jassar lej dwar ftit ta' żmien u kemm joqtlu ħrif u kien mela hekk tħobb l-annimali. Blamaħam għax ma tantix, u nġu veġeder jani, nittafaw fuq il-ħaxix, u l-għanni mal għanna l-ħobbuħ, l-għanaħruħ waqqas nottuħ. Jena inħob l-għanni għali, jinsanajt l-għek il-ħalix, kiku man xobx l-annimali, kiku miak ma naħamiliex, u fost l-annimali xelwi, enta li jgħal-zubwa xadi. Stigema!
tant ma kena xej, li biex għadde fiġa ta' Malta, kellhom jidħlu il-Maltin stess, il-kaċċaturi, kienu jgħidulhom il-Home Guard. U ħejja kienu urbaħħom jinkont nibqaddar. U jippoġġuhom l-ewwel hemm moħbijin wara l-ħitan tal-irjieqi. Bl-idea li jekk is-soldati Taljani ifettilhom jiġu biex jieħdu lill-Malta bil-parachut, dawk tal-Home Guard il-kaċċaturi jisparaw għalihom waqt li jkunu neżlin. Sieħ bi Gonzo, kemm jien kuntent u gwuri bejk li tħodd fl-armata tal-kaċċaturi. Ha, kemm qed inħossni jekk mistrieħ li jew inti tiddefend ir-raħal tuona. Grazzi, Giuseppe, hej. Fimni, trid ikellek naqra kura aċċesa u bħal m'għandi jiena biex tiddefend il-dur raħal minn xi invażjoni tal-Adus. Jekk jew. Kappellon. Bonġo, beb. Bonġo, Kappellon. Bonġo, Kappellon. Kun un berkejn. Konsu, inti bħalissa mu suppost ijet t-defendi r-raħal tagħna? Ejwa, ma dal-għodu dawk jiet il-qumma t-tokki tal-Ave Marija u bqajt rijet, Kappellon. Isma' nikunsu jekk taġġef titt il-ħaqhom tax għadni kemm rajthom sejrin u ħoqsib dak is-sent li ma jkunx ikkargat, Konsu. Issa ħallini kwiet għax Giuseppe rid inkellmu ftit bejnietna. Jekk ma importax. Komplu, komplu, le. Isma' Giuseppe, isma' waħda ħankellmek. Et ikkienet fuq il-kuntrat tat-teatru. Hemm xejn problema fuq klawżola koma u Oh, my God.